L-abbozzar tal-emenda xejn ma huwa feliċi kif inhi proposta tagħti lok biex l-abort jidħol f'pajjiżna. Dan huwa dak li sostna l-eks deputat parlamentari laburista Luciano Busuttil fejtenna li l-kelma saħħa f'din l-emenda għal kodiċi kriminali hija kelma wiesa ħafna, sentiment li kien espress ukoll fl-aħħar jiem minn 450 tabib li spjegaw li l-kliem użat huwa vag u allura jagħti lok għall-interpretazzjonijiet differenti. Iżda Robert Abela qed jażel jinjora dan il-kor ta' kundanna u reazzjonijiet ibsa li tkollu dwar din il-liġi tal-abort fejn sal-ġimgħa stess għażel li jaħrab mid-domandi diretti ta' Net News. Prim Ministru, l-Latidus Graffiti, Women for Women, Luciano Busuttil, Mera Luis Collier Preka tgħidu l-emenda tiegħek hija introduzzjoni tal-abort. Dawn qed jiktbu. Ħsibtek saqsini nifhimx kif il-Partit Nazzjonalista għamel dwar l-emenda tiegħek, l-emenda tiegħek. Lil Robert Arrigo waqt li kien ħaj u llum tiġu hawnhekk u tiċċelebraw il-memorja. Dwar l-emenda tiegħek. Mela, Mera Luis Collier Preka tinsab f'konferenza tal-aħbarijiet favur il-ħajja. Għaliex tibqa' tmur kontra Mera Luis Collier Preka. Fl-aħħar jiem, l-emenda li ressaq Robert Abela għajmet dibattitu nazzjonali b'esponenti laburista u anki deputati tal-Partit Laburista jinsabu maqsuma dwar l-introduzzjoni tal-abort f'Malta u l-mod kif tpoġġa l-kliem f'din l-emenda. Sal-ħamis 450 tabib, 80 espert u akademiku, 44 għaqda fosthom il-Kamra tal-Ispiżjara tkellmu b'saħħa kontra din il-liġi li tinbotta l-Prim Ministru Robert Abela u issa mal-President Emeritu Mera Luis Collier Preka jingħatu ukoll l-eks deputat tal-Labor Luciano Busuttil. Dawn u bosta oħrajn ilhom għal dawn l-aħħar jiem jappellaw il-Prim Ministru Robert Abela sabiex jekk verament ma jridx idaħħal l-abort pajjiżna, ħaġa l-poplu ma taħx mandat biex jagħmel jemenda il-liġi li qed jipproponi. Diversi esperti saħqu li kif inhi miktuba l-liġi mhux biss tiftaħ lok għal kwalunkwe eventwalità ta' periklu fuq is-saħħa tal-hom, jiġifieri kemm fiżika kif ukoll mentali, iżda anke terminazzjoni ta' tqala fi kliem sempliċi l-qtil tat-tarbija fil-ġuf jista' jitwetta anki fid-9 xahar tqala. Doctors for Life min-naħa tagħhom spjegaw li aktar minn 450 tabib iffirmaw petizzjoni li tappoġġja emenda fil-liġi kif proposta għaliex kif inhi bħalissa qed tiftaħ tieqa għall-abort f'pajjiżna. Anki l-Partit Nazzjonalista waqt id-dibattitu li għaddej fil-Parlament baqa' jitkellem b'saħħa kontra l-abort.